Natukom l-odwa tajba u inselmulkom f'din ix-xandira diretta fuq il-medja ta' Dioċesi ta' Għawdex waqt li nselmu wkoll lil dawk illi qegħdin isegwuna permezz tat-televiżjoni. Din hija xandira diretta mill-Knisja Parrokjali ta' Ġesu Kristu Ewkaristiku Salvatur fl-Asri Għawdex, fejn se nkunu qegħdin nassistu għall-loti tal-Ministeru tal-Lettorat lis-seminarista Matthew Bajjada mill-parroċċa tal-Viżitazzjoni fl-Arb. Dan il-Ministeru sejjer jingħatalu mill-Isqof ta' Għawdex Monsinjur Anton Tewma. Propju f'ġurnata sinifikattiva ħafna, illum il-ħadd 24 ta' Jannar, it-tielet ħadd fi żmien liturġiku ta' matul is-sena, il-Knisja tiċċelebra il-ħadd tal-Kelma ta' Alla. Kienet xewqa tal-Papa Franġisku fl-2019 illi fit-tielet ħadd ta' matul is-sena tibda ċelebrata din il-ġurnata għażiża, il-jum jew aħjar il-ħadd tal-Kelma tal-Alla, fejn il-Knisja kollha tiġi mistiedna tirrifletti dwar l-importanza tal-Kelma tal-Alla fil-ħajja tan-Nisrani, fil-ħajja tal-Knisja, tal-komunità illi temmen. Fid-dokumenti li kien ħareġ fl-2019 il-Papa Franġisku l-motu propju jew aħjar ittra apostolika illi bija ħabbar dan il-jum aperuit illis kien issuġġerixxa fost l-oħrajn illi fid-djoċesijiet il-Ministeru tal-Lettorat jiġifieri illi l-fakultà illi wieħed jista' jxandar il-Kelma ta' Alla b'mod uffiċjali f'isem il-Knisja waqt iċ-ċelebrazzjonijiet liturġiċi jingħata possibilment f'dan il-ħadd tal-Kelma ta' Alla biex hekk joħroġ aktar is-sinifikat ta' dan il-jum. Reċentament il-Papa qed jagħti wkoll il-fakultà illi dawn il-Ministeri tal-Akkwalitat u tal-Lettorat fil-Knisja jistgħu jingħataw lin-nisa. Nisimgħu l-introduzzjoni li qed issir għal din il-liturġija. Mill-ħajja tagħna l-insara. Illum ukoll waqt din il-quddiesa Mons Isqof se jagħti il-Ministeru tal-Lettorat lis-seminarista Matthew Bajjada mill-parroċċa tal-Arb. Nagħtu bidu għal dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa billi nqumu bil-wifqa. Kif saret diġà l-istedina hija aħna nieħdu sehem ħaj f'din iċ-ċelebrazzjoni anki jekk mid-djar tagħna u ejjew impoġġu l-Kelma tal-Alla fiċ-ċentru ta' din il-liturġija kif juri l-Evanġelarju illi qiegħed jinġar proċessjonalment mid-djaknu.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Kemm hi okkażjoni sabiħa din ta' dalgħodu propju fil-jum li l-Knisja li l-Papa dedika għall-kelma ta' Alla, ser nagħtu l-Ministeru, ser nagħtu ordni lil Matthew Bajjada, nagħtuh il-poter, is-seta, l-uffiċċju illi ikun lettur, illi xandar wassal il-kelma ta' Alla. Din mhix biss obbligu dmir ta' dawk li jkunu se jsiru saċerdoti, imma dmir ta' kulħadd, imma ikun hemm nies li mbagħad il-Knisja tistitwixxi twaqqaf bħala letturi. Ninsabu wkoll fil-ġimgħa li fiha qegħdin nitolbu għall-għaqda tal-Knejjes, nitolbu lil Mulej biex ikompli għadna flimkien bħala poplu wieħed taħt raj wieħed. Biex nitħejjew tajjeb bħal din niċċelebraw kif ixraq din il-laqgħa tagħna mal-Mulej, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu lil Mulej ikollu ħnina minna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnib ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt tiegħi l-ikbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija lill-anġel għad-dissinko u lilkom ħuti biex titolbu għalija. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Nofru l-Ewkaristija għal Ruħ Karmela u Luigi Sultana. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, mexxi l-emil tagħna skont ir-rieda tiegħek biex f'isem ibnek il-għażiż inkattru l-emejjel tajba tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Fil-ġrajja tal-profeta Ġona naraw lil Alla bħala ħaninu quddiem l-indiema tan-nies ta' Ninwe. Nisemgħu il-qari. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġona. Il-kelma tal-Mulej waslet lil Ġona u għallu: mur f'Ninwe il-belt il-kbira u x'għandrilha li ngħidlek jien. U Ġona qam u mar f'Ninwe kif qallu il-Mulej. Issa Ninwe kienet belt kbira għall-aħħar, trid 3 ijiem biex timxija. Ġona kif daħal il-belt beda ġurnata mixi ixandar jgħid: 40 jum ieħor u Ninwe issir ħerba. In-nies ta' Ninwe għemlu falla, nedew sawma u libsu l-iskejjer mill-kbir saż-żgħir. U Alla ra x'għamlu kif reġgħu lura minn traqathom il-ħażina. U Alla reġa' bdielhom mid-deni li qal li kien se jagħmlu u ma għamlux. Il-kelma tal-Mulej. Roddu ħajl Alla. San Pawli fakkarna li dak kollu li ta' din id-dinja għad jgħaddi. Nisimgħu il-qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Dan ngħidilkom ħuti, iż-żmien sar. Ħajkunu mela dawk li għandhom mara bħalli kieku ma għandhomx. Dawk li jibku bħalli kieku ma jibkux. Dawk li jifirħu bħalli kieku ma jifirħux. Dawk li jixtru bħalli kieku ma għandhom xejn. Dawk li jgawdu d-dinja bħalli kieku ma jgawduwiex. Għax is-sura ta' din id-dinja għad tgħaddi. Il-kelma tal-Mulej. Fil-Vanġelu naraw li l-Ġwanni u l-Ġagbu fehmu s-sejħa li jagħmilhom Ġesu, tant li ħallew kollox biex jimxu warajh. Inqumu bil-wifqa għal kant tal-Alleluja. Iż-żmien huwa mitmum u s-sadna ta' Alla waslet. Indmu u emnu fl-Evanġelju.
Kif smajna issa jingħad fil-verset tal-Alleluja u ser nisimgħu jixxandar fil-Vanġelu meħud mill-ewwel kapitlu ta' San Mark hija l-kelma tal-Alla l-bxara tajba tal-Vanġelu li tmexxi il-ħajja tal-fidi tagħna. Hekk rajna fil-purċissjoni tal-bidu x'inhi djaknu tela bil-ktieb tal-Vanġelu fideh fir-ras tal-purċissjoni. U issa mill-ġdid purċissjoni oħra bl-Evanġelarju l-Lambone minn fejn se jixxandrilna il-Vanġelu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Wara li arrestaw lil Ġwanni, Ġesu mar il-Galilea ixandar l-Evanġelju ta' Alla u jgħid: Iż-żmien huwa mitmum u s-saltna tal-Alla waslet, indmu u emnu fl-Evanġelju. Waqt li kien għaddej ma' xatt il-baħar tal-Galilea, lemaħ lil xmun u l-ħuħ Indri qegħdin ikalaw ix-xbik fil-baħar għax kienu sajjieda. U Ġesu qalilhom: Ejjew warajja u nagħmel minkom sajjieda tal-bnedmin. U minnu fih telqu xbik u marru warajh. Wara li mexa ftit ieħor ra lil ġagbu ta' Zebedew u lil ħuħ Ġwanni fid-dajsa qegħdin isewwu xbik. U minnu fih sejħilhom. U huma telqu lil missierhom Zebedew fid-dajsa mal-lavranti u marru warajh. Il-kelma tal-mulej. Nibqgħu bil-wifqa. Smajna x-xandira tal-kelma ta' Alla, is-sejħa tal-ewwel dixxipli li jagħmel Ġesu fuq ix-xatt tal-baħar tal-Galilea. Waqt li issa l-isqof ibirek lil miġema u lilna wkoll bil-ktieb tal-Evanġelju, sejrin dalwaqt nisimgħu sejħa oħra, is-sejħa lil dan il-kandidat Matthew Bajjada mill-parroċċa tal-Arb, illi qed jiġi msejjaħ b'ismu u dan jagħmlu r-rettur f'isem il-komunità tas-seminarju u dawk allura li iffurmaw lil dan is-seminarista li qed jagħmel din il-mixja tiegħu fis-seminarju Maġġuri ta' Għawdex sabiex issa jersaq għal dan l-ewwel ministeru, il-Ministeru tal-Lettorat li se jagħtih Monsinjur Isqof. Għalhekk ejjew issa fiskiet nisimgħu din is-sejħa illi jidher li ħassir mid-diaknu Etienne Gilsi. Jersaq dak li se jkun istitwit fil-Ministeru tal-Lettur, Matthew Bajjada, mill-parroċċa taż-żjara tal-Verġni Marija lil Santa Elisabetta fl-Art. Wara dik l-hawnjien taħuna Matthew, ejjew issa nisimgħu ir-riflessjoni li se jaqsam magħna l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma f'dan il-jum tal-kelma ta' Alla, l-ħadd tal-kelma ta' Alla u fl-okkażjoni ta' dan l-għodi tal-Ministeru tal-Lettorat. Liema kelma hemm iddur ġo moħħok dal-għodu. Ma nafx jekk ninnutaw x'kieku jkollna inħarsu ftit lura hekk kif qomna dal-għodu sakemm ġejna hawn fil-Knisja mixburin flimkien saċerdoti jew il-familja tas-seminarju, il-familjari tas-seminaristi, saċerdoti oħra li huma fil-formazzjoni flimkien man-nies tal-parroċċa ta' Ġesu Ewkaristija fl-Asri. Hekk kieku kollna nirriflettu ftit hekk. Il-kelma li hemm tberren f'moħħna dal-għodu. Jekk imlitniex iktar bil-ferħ jew inkella dejqitniex iktar. Kieku jkollna nieqfu ninnutaw aħna u nirriflettu bis-serjetà fuq il-ħajja tagħna, narfu illi ħafna drabi jekk mhux dejjem, kważi dejjem, aħna ikkundizzjonati jew ngħixu bil-kliem li nisimgħu.
U kelma tista' ittellana l-ġenna, mhux hekk ngħidu. U kelma tista' niżżilna fl-infern u iktar l-isfel. Imma jekk il-kliem tal-bnedmin jista' jtellana l fuq jew iniżżilna l-isfel, hemm kelma waħda li lilna tista' issalvana. Għax anki l-kliem tal-bnedmin li jerfana l fuq. L-istess bniedem li jtellek il fuq kultant iniżlek l-isfel u meta tiġri dejn iktar tħossa għax ma tistennijiex, imma tiġri. Hija l-kelma talla biss illi salvana. Għandha din il-kwalità, din il-prerogattiva li salvana, li tatina salvazzjoni. Tgħidu li kif, x'jiġifieri. Il-kelma talla hija kelma dejjem ta' ħniena, dejjem ta' mħabba. U anki meta twissina, anki meta ċċanfarna, isa l-kelma ta' dik l-om, ta' dak il-missier, illi jiffissat fuq ibnu jew fuq bintu u jixtieqlu l-ogħla ġejt. U allura billi jixtieqlu l-aqwa ġejt ma jistax ma jwissieħx, ma jistax ma jurieħx jew ma jurijiex lil dik il-bint fejn qed tisbalja, fejn qed tagħmel ħsara lilha nfisha l-ewwel qabel kollox. Allura l-kelma talla biss minn fost il-kliem kollu li nisimgħu, kemm nisimgħu kliem. Tiftaħ radio tisma' kliem, computer tisma' kliem, mobile tisma' kliem, tiltaqa' fi triq ma' xi ħadd tisma' kliem. Kemm nisimgħu kliem. Hija l-kelma talla biss li lilna issalvana, tatina l-ħelsien. Pero dejn bħal l-ikel, għal xejn ngħidlek jien li dak l-ikel jew dak il-platt jew liħor huwa tajjeb qabel ma inti tibda dduqu u tagħmel int ukoll l-esperjenza tiegħu u mbagħad f'qalbek u bil-konvinzjoni kollha tiegħek tgħid iwa veru dan l-ikel tajjeb u l-istess il-kelma talla. Irridu nagħmlu esperjenza tagħha biex verament nikkonvinċu rwieħna illi hi l-unika kelma li salvana, li teħlisna. Jiena ma nafx għadkom tiftakru mill-qari li smajna. L-ewwel qari kif beda il-profeta Ġona. Il-kelma talla waslet lill-profeta Ġona. Il-kelma talla ibbuttat mexxiet lill-profeta Ġona biex imur u ixandar kelma ta' twissija, kelma kemm xejn ibsa lin-nies ta' Ninwe. Imma x'ġara? Dan Ġona ma sottomettix ruħu għal din il-kelma. Ma ċediex għal din il-kelma, ma obdiex din il-kelma. U waħħal f'moħħu li kien sejjer Ninwe għal xejn u biddel id-direzzjoni. Fettillu f'rasu li jmur x'imkien ieħor. U dan huwa eżempju ċar ta' meta il-kelma ta' Alla għalkemm hija kelma li salva ma tiġix milquha, ma tiġix aċċettata. U x'jiġri meta din il-kelma ma tiġix aċċettata, meta din il-kelma ma tiġix milquha, x'jiġri? Nerqu. M'hemmx triq oħra. Nerqu. Noqorbu lejn il-mewt tagħna u mhux tagħna biss anki ta' dawk ta' madwarna. Ma' Ġona kienu se jerqu l-baħrin kollha, l-ekwipaġġ kollu li kien hemm fuq il-ġifen. Flimkien ma' Ġona. U din hija r-realtà, hija l-esperjenza li għaddejjin minnha fi żmienna, fi żminijietna. Meta l-kelma talla hija traskurata, meta l-kelma talla nagħtuha l-ġenb. Għax rasna mimlija b'ħafna kelmiet oħra. Rasna mimlija bil-kelma tal-proprjetà,
rasna mimlija bil-kelma tal-ħbieb, rasna mimlija bil-kelma tas-suċċess, rasna mimlija bil-kelma tal-pjaċir, rasna mimlija b'1000 kelma oħra. Tiftakrux qalilna San Pawl fit-tieni qari? Kemm hu sabiħ it-tieni qari tal-lum, littra lil Korintejn. Ħalli dawk li għandhom mara, dawk li għandhom dar, dawk li għandhom raġel, ħalli dawk li għandhom it-tfal, ħalli dawk li għandhom professjoni, ħalli dawk li għandhom proprjetà, bħalli kieku m'għandhomx. Tridu nisewwa wkoll daqshekk taħbit, daqskemm stinkajt, daqskemm kissirt rasi. Imma San Pawl għandu raġun. Għaliex, għax se jasal moment, fil-moment meta noqorbu lejn il-mewt, meta it-tfal, il-mara, ir-raġel, il-proprjetà, is-suċċess, dak li għamilt fil-ħajja, dak li bnejt, kemm kbirt fil-ħajja, jiġi bla valur. Jiġi bla valur. U xi kollu valur? Xi kollu valur? Ħaġa waħda biss. Ħaġa waħda biss. Kemm ħabbejt. Kemm inqast mill-inħobb. Jiena naħseb li ħafna minna kellna esperjenza li nassistu li nkunu ħdejn nies f'dawn il-momenti hekk delikati, mhux hekk li jkunu għaddejjin minn din id-dinja għad-dinja l-oħra. X'jiġik frasek int? X'ġiek frasek int li kont ħdejjhom? U x'jiġihom frasom huma li jkunu qegħdin bil-mod il-mod jitilqu din id-dinja biex jidħlu fil-ħajja ta' dejjem. Jgħixu mument ta' libertà kbira u la jimpurtak kemm baqalek ġejt, kemm għandek ġejt, u la jimpurtak kemm għandek flus il-bank, u la jimpurtak dak il-ħin f'moħħok tiġik ħaġa waħda. Kemm ħabbejt u kemm inqast mill-inħobb. Dak li jiġik frasek. Il-kelma ta' Alla, l-aħbar it-tajba ta' Ġesu Kristu, għalilna San Mark. Il-Vanġelu ta' Alla, dak li jiġik frasek. Il-bqija kollu bla valur. U allura dak hu l-iktar importanti. U allura in-nies kulħadd għandu bżonn tal-kelma ta' Alla, kulħadd. Il-kelma ta' Alla mhix fissazzjoni tal-Knisja jew tas-saċerdoti li jridu jdeffsuha fl-imħuħ tan-nies. Le. Il-kelma ta' Alla hija bżonn ta' kulħadd. Hija bżonn mod speċjali ta' min hu fil-Galilija. Ġesu imur iwassal il-bxara tajba fil-Galilija. X'jiġifieri fil-Galilija? Ta' min qiegħed jgħix fil-konfużjoni, ta' min m'għandux direzzjoni, ta' min meħud mill-ġirja tal-ħajja. Din kienet il-Galilija. Il-Galilija kienet post fejn kienu jiltaqgħu ħafna kulturi, ħafna reliġjonijiet, ħafna tipi ta' soċjetà, ħafna tipi ta' razezz flimkien. Hekk ftit jew qisu iż-żmien tagħna, dak li għaddejjin aħna minnu bħalissa. U Ġesu jmur hemm mhux biex jimponi il-kelma tiegħu fuq in-nies tal-Galilija, le, imma jmur hemm għax konvint li n-nies tal-Galilija għandhom bżonn tal-kelma li ssalva. Din il-kelma li tagħti l-ħelsien. Il-profeta Ġona huwa eżempju ta' bniedem li għalih il-kelma tal-Alla kienet professjoni. Il-kelma tal-Alla ma kienitx ħajtu, ma kienitx il-ħajja tiegħu ta' veru. Imma kienet sempliċement biċċa xogħol impjeg li ġie mqabbad li jagħmel. Jiena ma nafx tafux imma uħud mill-profeti tal-Antik Testament, ix-xogħol tagħhom ta' profeti kien l-uniku mod, sors ta' kif jgħixu. Kienu jitħallsu. U fil-fatt minħabba fekk kien ikun hemm ħafna profeti folots. Għaliex? Għax jerġa' biex taqgħad daw kienu jitħallsu skont kemm kienet tkun
pożittiva jew negattiva il-profezija. Jekk il-profezija li profeta jagħmel tħabbar suċċess, rikkezza qalb il-poplu, allura kien jitħallas tajjeb il-profeta. Jekk min-naħa l-oħra jħabbar il-profeta dbatija, erda, xi disgrazzja, kien jitħallas il-profeta imma b'xi xeba kif ġralu kemm il-darba Ġeremija. Għal uħud minnhom il-profezija kienet biċċa xogħol impjieg, imma l-oħrajn il-profezija kienet il-ħajja. Kienet il-ħajja. Ma kienx hemm differenza bejn il-kelma li jgħidu u l-ħajja li jgħixu. Għandna l-eżempju ta' Ġwanni l-Battista msemmi fil-Vanġelu tal-lum. Wara li Ġwanni l-Battista ġie moti, Vanġelu jgħidilna arrestat, imma ġie moti u maqtul. Dak li qal Ġwanni kien jgħixu bħajtu. Ma kienx hemm differenza bejn il-kelma u l-ħajja. L-istess il-persuna ta' Ġesu. Ma kien fil-fatt Ġesu huwa msejjaħ il-kelma ta' Alla. L-esperjenza ta' ħajtu u l-kliem li jgħid huma ħaġa waħda. Huma ħaġa waħda. Ġesu huwa il-kelma tal-Missier, il-kelma ta' Alla. U allura f'dan il-ħadd iddedikat lill-kelma ta' Alla, dan kollu jistimulana, jibbuttana, mhux biss biex nisimgħu il-kelma, imma biex nirriflettu fuqha. Mhux biss biex nifhmuha, imma nħalluha tmiss il-qalb tagħna u tbiddilna minn ġewwa. U l-koll kemm aħna xi ftit jewwies għandna esperjenza ta' dan kollu. Meta dik id-darba jew dawk id-drabi jien smajt il-kelma ta' Alla fil-qudiesa, jew forsi f'xi grupp fejn tmur, smajt il-kelma ta' Alla u din il-kelma ta' Alla ħassejta tmissek fil-fond ta' qalbek, dik il-kelma ta' Alla lilek bidlitek ħafna drabi mingħajr ma ndunajt. Għax il-kelma ta' Alla għandha din il-qawwa li ssalvana. U aħna u nisimgħuha bil-mod il-mod nimbidlu fija, tbiddilna fija, nimbidlu fl-istess kelma li nisimgħu. Din jisbuħija, dan hu l-kobor tal-kelma ta' Alla. Dan hu li qed niċċelebraw dalgħodu bl-istituzzjoni ta' dan il-Ministeru. Hekk b'mod uffiċjali Mettju qiegħed jiġi msejjaħ biex il-kelma li jxandar ma jxandarix biss b'xoftejh f'ommu, imma jxandara fuq kollox bl-esperjenza ta' ħajtu, bil-persuna tiegħu. Għal Ġesu dawk li kienu jisimgħuh kienu jgħidu dan jitkellem b'awtorità. Dak li jgħid mhux għax semgħu mingħand ħadd ieħor, dak li jgħid mhux għax talmu bl-amment, dak li jgħid mhux għax imqabbad minn ħadd ieħor biex jgħidu, dak li jgħid huwa hu jgħixu. U din hi l-libertà, dan hu l-ħelsien, din hi sbuħija tal-ħajja. Meta aħna l-ulied ngħixu nagħmlu tagħna il-kelma tal-Missier, il-kelma ta' min ħalaqna. Ejjew dalgħodu inħossuna x-xurtjati, inħossuna destinatari ta' rigali kbir ta' din il-kelma ta' Alla. Kemm hi xi ħaġa kbira illi Alla idur lejna u jkellimna. Kemm hi xi ħaġa kbira illi Alla mill-loli tal-kobor tiegħu, mill-misteru mhux hekk li aħna nifhmu ma nifhmux, jiġi f'nofsna bħala bniedem u jkellimna kif nagħmlu aħna bejnietna. Kelma ta' salvazzjoni, kelma ta' ħelsien, kelma ta' mħabba, kelma ta' tama, kelma ta' fiduċja.
Ew nitolbuh lil mulej f'din l-Ewkaristija biex kull wieħed u kull waħda minna ma narmux dan id-don, ma naħlux dan id-don, imma nilqawh, nożżuh, inħalluh jikber fina tant li aħna bil-mod il-mod, bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis nimbidlu f'din il-kelma. Smajna hemmhekk l-omilija ta' Monsinjur Anton Tewma, Isqof ta' Għawdex, nafu kemm għandu għal-qalbu l-kelma ta' Alla u diversi huma anki l-isforzi li qiegħed jagħmel bħala raj tal-Knisja f'Għawdex biex il-kelma ta' Alla tkun apprezzata aktar, imma l-poplu ta' Alla jfittex li jgħixha aktar. Kif qalu kollha kemm aħna fil-Knisja mill-kbir saż-żgħir għandna bżonn tal-kelma ta' Alla. Ejjew nilqgħu din l-eżortazzjoni ħirġa mill-qalb ta' dan ir-raj ta' Djoċesi ta' Għawdex illi il-kelma ta' Alla jħobba, studja u jixtieq ukoll jikkonvinċi lilna bl-eżempju iktar milli bil-kliem għarif tiegħu biex inħobbuha daqstant ieħor. Huwa spjegalna wkoll x'inhi t-tifsira ta' dan il-Ministeru tal-Elettorat illi Huna Matthew sejjer jingħata proprju issa f'dan ir-rit qasir imma sinifikattiv illi sejrin insegwu. Fil-fatt issa is-seminarista Matthew sejjer jersaq quddiem l-isqof sabiex jingħatalu dan il-Ministeru. Alla l-Missier permezz ta' Kristu ibnu għamu l-bniedem għarrafna l-misteru tas-salvazzjoni tiegħu u bl-istess ibnu ried li dan il-misteru jseħħ u l-bnedmin jisalvaw. Ġesu għarrafna kollox dwar dan il-misteru u ħalla fidejn il-Knisja tiegħu id-dmir li xxandar il-bxara tajba lill-bnedmin kollha. Lilek issa aħna se nagħtu l-uffiċċju tal-Lettur. Jiġifieri se ssir Ministru li twassal il-kelma tal-Alla lill-bnedmin u b'hekk tkun ta' għajnuna għall-Knisja fil-qadi tad-dmir tagħha li semmejna. Inta għalhekk se jkollok uffiċċju speċjali fil-poplu ta' Alla. Se titqiegħed għas-servizz tal-fidi, dik il-fidi li tiġi mis-smieħ tal-kelma ta' Alla. Inti tibda xxandar il-kelma ta' Alla fil-ġemgħa liturġika. Tgħallem il-fidi liż-żgħar u lill-kbar. Tħejjihom sewwa biex jersqu kif jixraq għas-sagramenti u twassal il-bxara tas-salvazzjoni lil dawk li għadhom ma semgħux biha. Hekk bdil-għajnuna tiegħek il-bnedmin isaħħilhom jarfu lill-Alla l-Missier u lill-Ibnu Ġesu Kristu li huwa bagħat u jiksbu il-ħajja ta' dejjem. Inti u xxandar il-kelma ta' Alla fittex li ġġib ruħek bħala dixxieplu tajjeb tal-Ispirtu Santu. Billi inti nnifsek tilqa bil-qalb l-istess kelma ta' Alla u taħseb fuqha b'ħerqa kbira. Ħalli minn jum għal ieħor tkabbar fik dejjem iżjed il-frott ħelu u ħaj tagħha. Qis li bil-ħajja tiegħek turi quddiem kulħadd lil Ġesu Kristu, is-Salvatur tagħna. Ħuti Jeżies, fiċ-ċokontana Immu bil-wifqa. nitolbu lill-Alla biex ibirek lil dan il-qaddej tiegħu magħżul għall-Ministeru tal-Letturi u jagħtih kull għajnuna biex jaqdi bil-ħeġġa l-uffiċċju afdat lilu. Ixandar lil Ġesu Kristu u jagħti glorja lil Missierna li hu fis-smewiet. O Alla, għajn ta' kull dawl u tjieba, intbat lill-ibnek fid-dinja li hu l-kelma tal-ħajja biex jarraf lill-bnedmin il-misteru ta' mħabbtek. Birek
lil dan ħuna magħżul għall-Ministeru tal-Letturi u għatih il-grazzja li jaħseb dejjem fuq il-kelma tiegħek ħalli jimtela bil-qawwa tagħha u jseħħlu ixandara bil-fedeltà lil ħutu l-bnedmin l-oħra bi Kristu Sidna. Amen. Matthew, ħu l-ktieb tal-Iskrittura mqazza u bil-fedeltà kollha wassal il-kelma talla lill-bnedmin biex hija dejjem tibqa' tikber fi qlubhom u tagħti frott bil-kotra. Amen. Segwejna hemmhekk ir-rid qasir imma sinifikattiv kif kont qiegħed ngħid qabel tal-lettorat, loti tal-Ministeru tal-Lettorat, l-ewwel tappa wkoll tal-mixja lejn is-saċerdozju fil-formazzjoni fis-seminarji tagħna. U rajna lill-seminarista jpoġġi sebgħu idejh ġol ktieb tal-Vanġelu. Issa nistqarru il-fidi tagħna. Ma jidirx. Wieħed Ġesu Kristu, l-Ibn waħdini ta' Alla, nissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmum natura waħda mal-missieru bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-nedmin mal-fidwa tagħna. Ħarġisem mis-seħħ tal-Ispiritu Santu u sar bniedem. Sar boħalina, bata f'Pontu Pilat, mietu difnuh. Tiret jum għamil bejn miliet skont il-kodba mqazza. Nitolbu għal Papa Franġisku għall-Isqof tagħna Anton għall-isfijiet u s-saċerdoti kollha biex fil-Ministeru tagħhom jħallu dejjem iżjed nebħhom ġbija ta' Kristu, raj u ħabbar tal-kelma li jħares u jitma' l-merħla tiegħu nitolbu. Nitolbu għaż-żgħażagħ biex fil-qari ta' spiss l-Iskrittura mqazza jistgħu jiltgħu ma' Kristu li magħlem li bl-erf tiegħu jdawwal jisfida u jisieħeb lil kull tixxieblu nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha li huma mġabbrin minħabba l-mard, il-faqar u s-solitudni biex l-Iskrittura mqazza tidwi għalihom bħala l-kelma li tfejjaq li toħloq komunjoni u l-salva nitolbu. Nitolbu għal katekisti u dawk kollha li din iħabbirku għall-evanġelizzazzjoni biex jgħixu l-ħidma tagħhom ta' edukaturi fil-Knisja billi jgħinu lil kull persuna mit-tfal sal-adulti jikbru fil-familjarità mal-kelma tal-Alla nitolbu. Nitolbu għal-fidili kollha biex jiniżlu l-eruq tal-fidi tagħhom dejjem iżjed fl-Iskrittura mqazza permezz tat-talb liturġiku, tal-meditazzjoni personali u tal-lezzjo divina nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha vokazzjonijiet mid-djoċesi tagħna għas-seminaristi u għas-seminarista Matthew Bajada li rċieva l-Ministru tal-Lettorat
sabiex iħalli l-kelma tiegħek tkompli tdawlu tħeġġu milli jisma' jwettaq ir-rieda tiegħek nitolbu. U missier fi bnek Ġesu aħna rafna l-kobor ta' mħabtek għalina. Għamil li l-Ispirtu jiftħilna widnejna smieħu bidjenti tal-kelma. Inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Infakrukom li qegħdin issegwu xandira diretta mill-Knisja Parrokjali ta' Kristu Ewkaristiku Salvatur fl-Asri Għawdex fejn l-Isqof Anton Tewmadu kemm taw il-Ministeru tal-Lettorat lis-Seminarista Metju Bajjada mill-Parroċċa tal-Arb. Illum it-tielet ħadd ta' matul is-sena iċċelebrat ukoll fil-Knisja kollha bħala il-ħadd tal-kelma ta' Alla. Qumu bil-wifqa. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Il-qabisliem mulej l-offerti tagħna u għamel li jkunu ta' fejda għat-qaddis bis-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżoħar lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis li nroddulek ħajr u nlisnulek innu ta' glorja u ta' tifħir. Għax bil-kelma tal-Evanġelju ta' ibnek waqqaft knisja waħda mill-popli, l-ilsna u n-nazzjonijiet kollha u bija ma tieqaf qatt tiġbor flimkien il-popli kollha bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek li jagħti l-ħajja. Ita tixhieda tal-imħabba tiegħek u bla qiegħda twassal lil kulħadd it-tama ħinja tas-saltna tiegħek u tiddi bħala sinjal tal-fedeltà tiegħek li inti wetna għal dejjem f'Ġesu Kristu Sidna. Għalhekk mal-qtajja kollha tas-sema infaħruk għal dejjem fuq l-art waqt li bleħen wieħed mal-Knisja kollha intennulek.
Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħajl ħobs, ratti l-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ġisem imqaddis ta' Ġesu, imsammar għalija fuq is-salib, jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dem imqaddis ta' Ġesu, imċarċar għalija fuq is-salib, jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqoftana Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħudna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għaltilina wkoll il-wirt tal-ħajja dejjem, fl-imkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusep, mal-Apostlu l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sal-bidu tad-dinja. Għamilli magħhom jinfaħruk minn sebħuk, Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew niftakru li Alla hu missier u bħal kull missier jixtieq li l-uliet jilqgħu il-kelma tiegħu jisemgħuha u jwettquha jpoġġuha fil-prattika. Ejjew nitolbuh permezz ta' din it-talba li għallimna ħuna Ġesu biex is-saltna ta' Alla, saltna ta' mħabba, ta' ħnina, ta' modrija tiġi f'nofsna fil-familji tagħna b'mod speċjali permezz ta' smieħ tal-kelma, permezz ta' smieħ ta' Ġesu innifsu. Ngħidu flimkien: Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid inti fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrid, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għaxiek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi. La tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan
għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Danu il-ħaruf talla, danu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. U li ma jisħolix il-ħolta s-safi, sejl bis-kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Is-Sacrosanctum Concilium li huwa l-ewwel dokument importanti illi tagħna il-Konċilju Vatikan it-tieni jitkellem dwar żewġ altari fis-sagrifiċċju tal-Qudiesa. L-altar tal-kelma, l-ambone minn fejn tixxandar il-kelma ta' Alla, u l-altar tal-Ewkaristija li huwa l-altar li fuqu issir l-offerta tal-ħobs u l-imbit. Forsi għal wisq żmien fil-Knisja Kattolika tajna t-tieni post lill-kelma ta' Alla, ma tajniex l-importanza li tassew jixirqilha hekk ċentrali fil-liturġija tagħna, fil-komunitajiet tagħna, fil-mixja tal-fidi tagħna. F'dan jalmuna ħafna il-knejjes tar-riforma, ħutna il-protestanti u l-Anglikani illi matul din il-ġimgħa qegħdin nitolbu għall-għaqda ikbar bejnietna l-insara magħhom kif ukoll ma' ħutna l-Ortodossi huma dejjem taw importanza kbira lil valur u ċ-ċentralità tal-kelma fil-ħajja tal-Knisja. Għalhekk anki f'dan il-mument li fih sejrin naraw fil-Knisja l-ġemma li qed tirċievi l-Ewkaristija, jew niftakru li l-Ewkaristija għandha tassew sens jekk qabel f'qalbna nilqgħu il-kelma. Dik il-kelma li Ġesu xandar illum fil-Vanġelu indmu u emnu fl-Evanġelju fil-bxara it-tajba. Hija qalb iffurmata fil-kelma li mbagħad tista' tassew tilqa l-Ewkaristija u tagħmilha ħajja fil-ħajja ta' kuljum tagħha. Għalhekk għall-benefiċċju tagħkom illi qegħdin isseguna permezz tal-medja soċjali u tat-televiżjoni f'dan il-moment qaddis, ejjew nagħmlu tqarbina tax-xewqa, ejjew nuru lil mulej ix-xewqa kbira tagħna li possibilment nirċevuh sagramentalment il-ġisem u d-dem tiegħu. Imma anke jekk dan mhuwiex possibbli, ejjew nitolbu illi ħajjitna issir dejjem Ewkaristija billi nilqgħu il-kelma talla li faċilment nistgħu naqrawha u nikkontemplawha fid-djar tagħna u ngħixuha fl-ambjenti illi fihom ninsabu.
Ejjew f'dawn il-momenti ta' wara it-qarbin nożżu l-preżenza ta' Ġesu fid-djarna, fil-familji tagħna, permezz tal-kelma tiegħu li dejjem nisimgħu tixxandrilna, mhux biss fil-liturġija, imma anki permezz tal-mezzi soċjali. Llum hija wkoll il-festa ta' San Franġisk de Sales Isqof illi huwa wkoll meqjum bħala patrun tal-ġurnaliżmu Kattoliku, patrun tal-ġurnalisti u l-kittieba, u allura tal-medja anki tagħna tal-Knisja li qed waslilkom dawn ix-xandiriet jew nitolbu wkoll l-interċessjoni tiegħu propju li tant ħabb il-kelma u ħabbrek biex ixandara din il-kelma ta' Alla li llum huwa il-ħadd iddedikat lilha sabiex minna l-koll jagħmel xandara tal-kelma, xandara mħeġġa tal-kelma ta' Alla, kif issa anki se jkun metju grazzi għal dan il-Ministeru tal-Elettorat illi jkompli jagħtih il-grazzja illi xandar din il-kelma mhux biss b'fommu imma wkoll b'ħajtu. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, qawwina fil-ħajja tal-grazzja tiegħek u għamel li dejjem ikollna l-ġieħ li nagħtuk is-servizz tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, l-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Inroddu ħajr lil Alla. Qabel ma ntemmu din iċ-ċelebrazzjoni nixtieq ngħid grazzi kbira lil kappillan u lis saċerdoti li jaħdmu f'din il-parroċċa, mhux biss tal-lum imma tad-dedikazzjoni tagħhom, tal-ħin tagħhom hija l-ewwel darba tiegħi hawnhekk, u allura nixtieq minn qalbi verament inrod ħajr lilhom, inrod ħajr lil dawk fostkom li huma volontieri, forsi volontieri oħrajn li mhumiex hawn, lil kor li anima din il-qudiesa. Inrod ħajr lilkom nies ta' din il-komunità li tipparteċipaw għall-Ewkaristija u għall-kelma ta' Alla f'din il-parroċċa, f'din il-Knisja, jekk il-mulej ikompli jgħinna fil-mixja tagħna lejh. Nirringrazzja wkoll lill-familja tas-seminarju, rettur, viċi rettur, direttur spiritwali, formators oħra, lill-familji tas-seminaristi, lill-familja ta' anki Matthew Bajjada. Nirringrazzja mill-qalb lill-familja wkoll tal-parroċċa tal-Arb u nixtieq li l-kol kemm aħna nitolbu lill-mulej mhux tant biex jibgħat saċerdoti, imma biex kull bniedem li hawn fuq l-art iħoss il-ħajja tiegħu jekk hux ta' miżżewweġ, jekk hux ta' saċerdoti, jekk hux ta' soru, il-kol kemm aħna nħossu l-ħajja tagħna fuq din l-art bħala sejħa, bħala risposta għas-sejħa li tiġi minn għandu. U hekk eżis insara illi naqattu magħna għal din iċ-ċelebrazzjoni ta' dalodu mill-Knisja Parrokjali tal-Asri fejn assistejna l-Ministeru
għall-loti tal-Ministeru tal-Elettorat il-seminarista Matthew Bajjada mill-Parroċċja tal-Arb naslu fit-tmiem din ix-xandira diretta li fija wassalnilkom din il-liturġija anki fl-okkażjoni tal-ħadd tal-kelma ta' Alla 24 ta' Jannar illum il-Knisja tgħix dan il-mument sabiħ mixtieq tant mill-Papa Franġisku tal-ħadd tal-kelma ta' Alla u propju f'dan il-jum ingħata l-Ministeru tal-Elettorat sabiex joħroġ aktar is-sinifikat ta' din il-ġurnata. Qabel nagħlqu nixtiequ nafżaw lilkom illi qegħdin isseguna fuq il-mezzi soċjali, jiġifieri l-YouTube u l-Facebook ta' Dioċesi ta' Għawdex illi min jixtieq jista' jsegwi wkoll din ix-xandira fuq Shake Television iktar tard wara nofsinhar għal ħabta tan-nofsija għalulna mill-Fondazzjoni U. Barra minn hekk il-lejla mill-ġdid il-medja soċjali tagħna u anki Shake Television f'xandira diretta sejrin iwasslu l-quddiesa li Monsignor Isqof sejr imexxi mis-Santorju ta' Pinu fil-5 ta' filgħaxija sabiex inroddu ħajr lil Alla għall preżenza tal-komunità tas-Sorijiet Klarissi fostna matul dawn l-aħħar snin. Issa li din il-komunità iddeċidiet li terġa' tingħaqad fil-Monasteru Klawstrali ta' San Ġiljan. Qabel nagħlqu nixtiequ infakrukom u nitolbukom sabiex titolbu għal vokazzjonijiet fid-Dioċesi għażiża tagħna għal ħuna Matthew imma wkoll sabiex il-Knisja tkompli tgħoż dejjem aktar il-kelma ta' Alla. Fl-aħħar nett ippermettuli nagħti l-festat tajba llum lil sħabi, kollegi illi jikkollaboraw fix-xandir tal-Midja Kattolika fid-Dioċesi tagħna propju f'dan il-jum ta' festa ta' San Franġisk de Sales, patrun tal-ġurnalisti u l-kittieba kattoliċi. Natukom l-odwa tajba.